Il-General Workers Union nediet il-manifest tagħha għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Fih jintqal li teżisti l-ħtieġa ta' politika Ewropea differenti, Ewropa soċjali u Ewropa li tħares l-interessi tal-ġenerazzjonijiet il-ġodda. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb tkellem dwar l-ħtieġa ta' Ewropa li ġib impjiegi tajbin u li ttemm il-politika ta' awsterità, it-tmiem tax-xogħol prekarju, l-ugwaljanza, is-solidarjetà, tisħiħ tad-demokrazija u trasparenza fl-istituzzjonijiet Ewropej kienu temi oħra mqajma minn Zarb. Zarb saħaq li fuq kollox membri tal-Parlament Ewropew Maltin m'għandhom qatt imorru kontra l-interessi ta' Malta. Il-kandidat għall-Parlament Ewropew Marlin Mizzi laqgħet dan il-manifest u qalet li għandna naraw li nsegwu l-interessi ta' pajjiżna, anke jekk aħna nidhru f'minoranza. Fl-istess ħin sostniet li pajjiżna għandu jiġi dejjem l-ewwel. Il-kandidat Sajru Senġerer qal li għandna nsaħħu drittijiet tal-ħaddiema fil-waqt li għandna ngħaddu minn Ewropa ta' awsterità għal waħda ta' investiment. Żied jgħid ukoll li għandna nagħżlu aħna liema direzzjoni tieħu l-Kummissjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu il-kandidat Lino Bianco qal li d-dinjità tal-ħaddiem għandha tiġi rispettata u sostna li l-ħaddiema Maltin huma biżgħin. Dan fil-waqt li żied li għandna dejjem inpoġġu l-interess ta' pajjiżna fuq quddiem.